Tlesta l-proġett ta' restawr fil-Ġnien Storiku Sir Alexandar Ball f'ħal Safi li parzjalment kien iffinanzjat minn fondi Ewropej u fondi oħra mill-Ministeru għat-Turiżmu. B'investiment ta' 216,000 euro, ix-xogħlijiet involvew ir-restawr tal-faċċata u tal-ħajt min-naħa ta' barra tal-ġnien, it-tħawwil ta' arbuxell indiġeni u siġar taċ-ċitru u l-installazzjoni ta' tabelli b'informazzjoni dwar id-diversi siġar u arbuxelli li hemm fil-ġnien. Fl-istess waqt saret sistema ta' irrigazzjoni għat-tisqija u gazebo fil-parti t'isfel tal-ġnien. Is-Sindku Johan Mula qal li b'dan il-proġett il-Kunsill Lokali mhux biss qed jippreserva l-wirt storiku imma ra li tiżdied l-aċċessibilità u jinħoloq spazju rikreattiv u edukattiv. L-iskop tal-Kunsill kien li apparti nagħtu d-dinjità mistħoqqa lil dan il-ġnien storiku li jmur madwar 200 sena ilu, iservi wkoll ta' rekreazzjoni għal persuni li jiġu jżuru dan ir-raħal għal residenti u anke attrazzjoni għat-turisti minħabba li f'dan il-ġnien jitrabba in-naħal ukoll. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Pardi qal li bil-fondi Ewropej qed titejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies li qed ikollhom aktar spazji miftuħa xi jgawdu. Dan ix-xogħol sar ukoll bil-għajnuna ta' fondi tal-Unjoni Ewropea mill-programm Leader, fondi illi verament ninvestuhom fil-qalba tal-lokalità.